Fost l-affarijiet li ħallew warahom l-Ingliżi insibu 22 arblu fil-baħrija. Arbli abbandunati u li kienu ta' periklu għal dawk il-familji li jmorru jqattaw ftit tal-ħin għall-kwiet fiż-żona mill-isbaħ fil-madwar. Mifruxa fuq medda ta' 55,000 metru kwadru f'żona ta' valur agrikolu għoli, l-arbli bdew jitneħħew mill-awtorità tal-ippjanar. Waqt żjara f'Witrini, il-Ministru għall-Infrastruttura Joe Mizzi segwa x-xogħol li qed isir li huwa mmirat li jneħħi darba għal dejjem l-impatt viżwali ikraħ li kienu qed jikkawżaw l-istess arbli. Fil-fatt il-Ministeru inġibditlu l-attenzjoni fuqhom is-sena li għaddiet. Minn hemm bdew diversi diskussjonijiet fosthom mal-Awtorità tal-Komunikazzjoni sabiex jibda l-proċess ta' tneħħija. L-arbli kienu jiffurmaw parti mill-istazzjon tal-Kosta Marittima u ġie deċiż li jinżamm arblu wieħed li se jkun qed jopera. Minħabba l-importanza ekoloġika li teżisti, saru anke numru ta' studji, kif spjega l-uffiċjal xjentifiku Alexander Borch. Ovvjament kellu jsir studji biex naraw eżatt x'tipi ta' pjanti li jeżistu biex insibu l-lokazzjoni tagħhom eżatt u biex ovvjament waqt ix-xogħlijiet naraw li ma jkun hemmx ħsara. Bħal eżempju il-parti l-bażi tal-antenna dik mhux se tinqala totalment, imma se tiġi flash mal-art. Għaliex jekk tinqala totalment nistgħu nagħmlu ħsara lill-ħamrija u l-art. Wara li jitwaqqgħu l-arbli, jitqattaw u jitabbew f'trakk biex jitneħħew minn fuq il-post. L-attenzjoni ingħatat ukoll għall-makkinarju li qed jintuża. Nużaw toroq li ġeġa jeżistu fejn hu possibbli u fejn mhux possibbli jkollna nużaw daqsxejn partijiet minn tax-xahar, noqogħdu attent li nużaw vetturi li jagħmlu inqas ħsara kemm jista' jkun. Filwaqt li diġà tneħħew diversi arbli, sa ġimagħtejn oħra għandu jkun tneħħa kollox bi spiża ta' 36,000 euro.